Is-sena l-oħra kienet sena ta' records meteoroloġiċi. Dan skont stqarrija mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fuq dan l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li kkonfermat li s-sena li ġiet fit-tmiema ftit tal-ġimgħat ilu spiċċat fuq nota xemxija, iżda xorta waħda aktar kiesħa minn normal. Fil-fatt ix-xahar ta' Diċembru kellu 18 il-sija xemxin aktar minn normal, iżda t-temperatura tal-arja kienet 0.6 gradi Celsius aktar baxxa mit-temperatura imbassra. Dan fl-waqt li matul ix-xahar niżlet 32% inqas xita minn dik mistennija. It-temperaturi fit-tmiem is-sena jikkontrastaw sew ma' dawk fil-bidu tas-sena, hekk kif it-temperaturi f'Jannar u Frar kienu ferm ola u anki aktar xotti minn xhur oħra. L-ola temperatura reġistrata matul is-sena l-oħra intlaħqet fix-xahar ta' Ġunju fejn inkiser ukoll rekord għal dan ix-xahar partikolari permezz ta' 41.5 gradi Celsius. Dan grazzi għal mewġa ta' sħana twila 12 jum li esperjenzaw il-Gżejjer Maltin. Iżda din ma kienx l-unika mewġa li esperjenzajna matul is-sajf li għadda u fil-fatt dawn ix-xhur sajfin kienu aktar sħan u xotti milli mistenni. Dan fil-waqt li l-ħarifa tatna nifs mill-qilla tas-sajf hekk kif it-temperatura tal-arja laħqet medja ta' 26.3 gradi Celsius f'Settembru li ma xar l-ammont ta' xita ġiet imkejla 18.4 millimetri. Dan qed jitqies bħala ħafna aktar baxx min-norma klimatika li tiġi osservata normalment f'Settembru. Din l-istorja ma rrepetitx ruħha f'Ottubru hekk kif niżlu 246.2 millimetri ta' xita. Biex bekk Ottubru tas-sena l-oħra kien it-tielet l-aktar Ottubru mxarrab mill-1922. L-Uffiċċju Meteoroloġiku nnota li matul ix-xahar ta' Novembru niżlu 413.2 millimetri ta' xita u l-Gżejjer Maltin kienu ilhom ma jesperjenzaw ħarifa daqstant imxarba għal dawn l-aħħar 22 sena. Dan fil-waqt li ġew osservati li matul is-sena l-oħra minn total ta' 25, 17 il-maltempata kienu mżewqa bis-sajjetti u x-xita. Imbagħad f'Diċembru, Jannar u Marzu ġew osservati ħalbiet ta' xita bis-silġ. Kien fil-15 ta' Frar li ġiet irreġistrata l-aktar temperatura baxxa tal-2021 fejn it-temperatura tal-arja niżlet għal 5.8 gradi Celsius.